Il-Gvern Malti ħass li kien urġenti li jispjega b'mod konkret il-pożizzjoni ekonomika u finanzjarja ta' Malta mal-Kummissjoni Ewropea, anke wara l-Spring Economic Forecast ippubblikat matul il-jum tal-ġimgħa. Id-delegazzjoni spjegat l-istrateġija tal-Gvern biex jindirizza l-iżbilanċ fiskali u jiġġenera tkabbir ekonomiku. Id-delegazzjoni Maltija żda rimarkat ukoll elementi pożittivi li ħarġu mill-istess rapport tal-Kummissjoni Ewropea għal-2013 u l-2014. Dan juri li wara l-elezzjoni ġenerali, is-suq tax-xogħol f'pajjiżna huwa wieħed stabbli u kien hemm titjib fil-konfidenza tal-konsumatur. Hemm ukoll previżjoni ta' aktar ħolqien ta' xogħol kemm għal din is-sena kif ukoll għas-sena d-dieħla. Id-Deputat Prim Ministru Louis Grech kellu wkoll laqgħa mal-Viċi President tal-Kummissjoni Ewropea u Kummissarju għall-Kompetizzjoni Joaquim Almunia fejn kienu diskussa diversi temi marbuta mal-politika tal-kompetizzjoni, inkluż l-aġġornament li qed tagħmel l-Unjoni Ewropea fil-qasam tal-State Aid. Barra minn hekk id-Deputat Prim Ministru iltaqa' wkoll mal-Kummissarju għas-Suq Intern Michel Barnier fejn iddiskutew oqsma differenti marbuta mal-politika tas-suq Ewropew.